Madwar 250 tifel u tifla madwar Malta u Għawdex se jingħatalhom aċċess għall-internet b'xejn kif ukoll self ta' laptop jew computer biex dawn ikunu jistgħu jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom minn ġewwa darhom. Minħabba s-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha kawża tal-COVID-19, dawn it-tfal se jkollhom l-opportunità biex bħal tfal oħra ikunu jistgħu jkomplu jitgħallmu mid-dar tagħhom stess. Hekk kif bħalissa huwa żmien ta' solidarjetà, hemm bżonn li wieħed jinsa d-differenzi ta' bejnietna u nixbdu ħabel wieħed. Għalhekk qed isir appell lil dawk il-kumpaniji u n-negozji li jixtiequ jagħtu computers jew laptops id-Dipartiment tal-Edukazzjoni biex ikunu jistgħu jiġu mislufa lil dawn it-tfal. Dan is-servizz ta' internet b'xejn se jkun fuq kuntratt ta' sena, filwaqt il-laptops u l-computers jerġgħu jingħataw lura meta jgħaddi dan il-perjodu li qed ngħixu fih bħalissa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li se joffri paga ta' xahar mis-salarju tiegħu lill-istess Ministeru sabiex tintuża għal din l-iskema. Din l-għajnuna se tingħata lil dawk it-tfal li jaqgħu taħt skema 9 li attwalment jirċievu wkoll ikel b'xejn ta' kuljum bħala lunch. Skema li ġiet estiża wkoll lil lat ta' studenti fil-bżonn li jattendu l-iskel tal-Knisja.